kollox staġnat, xogħol kważi wieqaf. U sa dan it-tant xejn ħlef inkonsistenzi u tidwir bil-kliem mill-Prim Ministru Joseph Muscat għal mistoqsijiet diretti dwar is-sitwazzjoni fil-qasam tal-kostruzzjoni. Sitwazzjoni li kull ma jmur qed jidher aktar ċar minn flok li ġiet riżolta iktar ikkomplikat ruħha b'dawn ir-regolamenti l-ġodda li għamel il-Gvern. Dwar il-kostruzzjoni, inti għat illi issa għandu ngħid x'inhi s-sitwazzjoni, inti ilek 6 snin Prim Ministru, 6 snin tixpruna din l-industrija b'mod anka għat ftit ta' xhur ilu waqt il-laqgħa tal-MDA illi ma temminx fl-ippjanar, kellhom jaqgħu 3 binjiet, kellu jkun hawn ħafna rabja fost il-poplu biex fl-aħħar saret din ir-riforma li dawn ir-regoli li xolta ħolquha bejn pariti, bejn MDA li anke issa mhux qed jaqblu lanqas miegħek. Lew ħanibda mill-ewwel ħaġa li qed li jien rajt dawn ir-regoli fis-sens li kien minew lid-dinja għal kulħadd li r-responsabilità qed tintrefa'. Fil-waqt li qal li dawn ir-regolamenti ma kinux riżultat ta' proċess maġġel, fl-istess ħin wera li għad hemm dubji kbar dwar dettalji importanti. Bħal jekk għandu xikun hemm biss periti involuti jew jekk għandu xikun hemm inġiniera jew hekk hux se tinħoloq professjoni oħra. Ma nemminx li huwa xi riforma maġla. Issa jekk għandniex ikun hemm biss periti, jekk għandux ikun hemm professjonijiet oħra, inġiniera. Jekk x'tip ta' inġiniera, xi tkun electrical engineer għandek allura il-kapaċità li tagħmel dan kollu, jekk hux ħanoħolqu professjoni oħra. Dawn huma affarijiet mistoqsijiet pertinenti. Sa dan it-tant ma naqasx il-kumment sottili ta' Muscat dwar esperti aktar bravi minna li jisprimu ruhom dwar din is-sitwazzjoni. Li kien ċer dwaru Joseph Muscat kien il-fatt li żgur se jiżdiedu l-ispejjeż meta wieħed jiġi biex jixtri l-proprjetà. Ħadd fisser aktar spejjeż, jinċar nitkellem iva, ħadd fisser aktar spejjeż. U fi żviluppi oħra minn kmieni l-4 filgħodu spiċċa waqaf kull tip ta' xogħol f'siti ta' kostruzzjoni li mhux kompletament konformi mal-avviż legali li ħareġ il-Gvern. Dan għaliex il-periti qed jinsistu li hemm punt fl-avviż legali bi kriterji li għadhom ma ntlaħqux. Min informazzjoni li kiseb Net News tul il-jum, ix-xogħol f'ħafna siti baqa' staġnat u l-kuntratturi ma jafux eżatt x'se jiġri, jekk jistgħux ikomplu jew jekk iwaqfux għal kollox. Bennejja li tkellmu ma' dan l-istazzjoni konfermaw l-aħbar li ġew mwaqfa milli jkomplu bix-xogħol. Fil-fatt 80% tax-xogħol spiċċa mweħħel. Net News jista' jikkonferma wkoll il-laqgħa tal-Kamra tal-Periti mal-Ministru Ian Borg għadha ma saritx, dan minkejja li saru talbiet ripetuti. Fl-aħħar ħinijiet il-Malta Developers Association, l-MDA, għamlet sejħa l-kontratturi, żviluppaturi u bennejja biex tiċċara dik li ħafna qed isejħula konfużjoni. Il-laqgħa se ssir nhar it-Tnejn li ġej.